Il-ġimgħa filgħaxija l-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fi New York approva riżoluzzjoni li permezz tagħha sejħet biex tintbagħat aktar għajnuna umanitarja fil-Lvant Nofsani, speċjalment fl-Istriċċa ta' Gaza. Din l-approvazzjoni sseħħet wara jiem ta' negozjati hekk kif l-Istati Uniti bdiet thedded li ħatuża il-vito f'dan il-vot importanti. Din ir-riżoluzzjoni appellat biex tittieħed azzjoni immedjata biex ikun hemm aċċess akbar u aktar sigur għall-għajnuna umanitarja. Fil-vot tal-ġimgħa l-Istati Uniti u Russja astjenew għal din ir-riżoluzzjoni li ġiet imresqa mill-Emirati Arab Magħquda. Malta li għandha siġġu mhux permanenti f'dan l-ogħla organu tal-Ġnus Magħquda ivvutat favur din ir-riżoluzzjoni bil-messaġġ ta' pajjiżna huwa wieħed konsistenti dak favur il-paċi. Dan il-messaġġ konsistenti ta' pajjiżna dwar il-paċi u l-wafqien mill-ġlied, il-Prim Ministru Robert Abela għaddieħ fil-fora internazzjonali f'dawn l-aħħar xhur fosthom mal-mexxejja Ewropej fil-Kunsill Ewropew. Is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres qal li l-akbar problema biex tingħata l-għajnuna f'Gaza huma l-attakki kontinwi minn Iżrael. F'nofs Novembru li għadda, fil-Kunsill tas-Sigurtà li jitlaqqa fil-Kwartieri Ġenerali tal-Ġnus Magħquda fi New York, għaddiet riżoluzzjoni separata imresqa minn pajjiżna favur il-protezzjoni tal-innoċenti, partikolarment it-tfal.